Il-ħadd filgħodu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija żar il-gażin tal-Partit Nazzjonalista ta' Marsa Skala. U ntlaqa mir-residenti tal-lokalità kif ukoll sab l-okkażjoni jagħti l-awguri għas-sena l-ġdida. Adrian Delija tkellem ma' dawk preżenti dwar diversi suġġetti ta' interess għalihom, fosthom dwar il-lokalità tagħhom ta' Marsa Skala. F'diskors tal-okkażjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li hu jixtieq li l-politika f'pajjiżna ma tkunx politika ta' mibeda. Iżda għandna nġeldu l-idejat tagħna sabiex finalment jirbħu n-nies, jirbaħ il-poplu Malti. Adrian Delija ħeġġeġ lil dawk preżenti sabiex ikunu l-protagonisti tal-mod ġdid ta' kif għandha ssir il-politika. Hemm bżonn li wieħed jaħdem iktar biex nagħmlu l-lokalità ta' Marsa Skala isbaħ aktar nadifa u aktar sigura. Mill-oppożizzjoni rridu ntejbu lil pajjiżna. L-ewwel irid jiġi l-pajjiż imbagħad il-partit b'hekk biss inkunu nistgħu ngħixu f'Malta aħjar. Adrian Delija sostna li hemm ħafna nies li qed ibatu fis-silenzju. Irridu naħdmu sabiex minn sejjer tajjeb imur aħjar, però ma rridux ninsew lil dawk li qed ibatu. Il-Partit Nazzjonalista rrid ikun qrib ta' dawn in-nies biex b'hekk bħala partit nagħtu tama ġdida għal ħajja aħjar lil dawn in-nies. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonalista David Agius u Robert Arrigo, kandidati tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, membri parlamentari kif ukoll diversi membri ta' kumitati u għaqdiet tal-lokalità ta' Marsa Skala.